Brillanti Musicals kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-istabbiltà meqjusa bħala l-aktar element importanti tal-ftehim li l-Gvern laħaq mal-importaturi tal-ikel u s-sidien tas-supermarkets. Dan għax fost l-400 prodott li se jibqgħu stabbli hemm prodotti li kienu se jibqgħu jolew. Spjega dan l-ekonomista tal-Bank Ċentrali Ian Borch meta ħasem fil-programm Insights fuq TVM News Plus. Parti imma it-tnaqqis fil-prezz innifsu li din il-mużura li tagħmel li għal dawn l-400 item toffri stabilità f'xenarju fejn anka bħala projections u bħala forecasts li kien hemm kien li inflazzjoni, ovvjament l-inflazzjoni tipikament ikun hemm dejjem f'ekonomija, ma il-projections kienu li l-forecast li ħajkun hemm inflazzjoni anka fil-prodotti tal-ikel għal kull item, kull prodott. Ġifieri inkluż ovvjament dawn l-400 item. Il-kap eżekuttiv ta' Chamber of SMEs Abigail Mamo ukoll irrikonoxxiet l-importanza tal-istabbiltà, iżda saħqet li l-organizzazzjoni tagħha ma qablitx ma' dan il-ftehim għax temmel li għandha taħdem il-kompetizzjoni. Aħna nħossu li bħala prinċipju dak huwa prinċipju sagrosant għalina fejn hemm kompetizzjoni taħdem tajjeb, fejn hemm suq ħieles, hemmhekk m'hemmx għalfejn wieħed jagħmel interventi artifiċjali. Għal daqstant ma ħassejniex li hija ġustifikata. Iżda s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġeja kellu ħsieb differenti u qal li dan il-ftehim iġib l-istabbiltà meħtieġa. Ma nistax nifhem meta nagħmlu ftehim fuq l-impjegati u raj dak jista' jsir, imma meta saret xi ħaġa li qed jiftiehem il-gvern u l-imprenditori kollha qed jgħidu isma' da ħajnaqqas ċertu persentaġġ, da ħajnaqqas ċertu persentaġġ biex iżommu l-prezzijiet stabbli u finalment tonqos l-inflazzjoni u finalment ikun hemm iżjed flus fil-but. Matul il-programm issemma kemm il-darba kif il-Gvern daħal għal kulħadd, b'mod partikolari fuq il-prezzijiet tal-enerġija. Bil-Ministru Silvio Xkembri jgħid li għalhekk l-inizjattiva tal-prezzijiet tal-ikel tibni fuq inizjattivi li kienu diġà ttieħdu. Aħna morna nitkellmu għan negozji tal-importaturi u retailers u kif tkellimna konna buxna minn qudiem qed dilhom isma' fil-mument tal-prova l-pajjiż kien jagħti hemmhekk. Issa hemm bżonn li tagħtu xi ħaġa lura lis-soċjetà bħala corporate social responsibility li anke huma femuh. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista Ivan Castillo tkellem dwar temi differenti fejn fost oħrajn semma l-Film Festival f'temijiet ta' sponsorships u direct orders bħala l-metodu kif jindirizza l-inflazzjoni. Ġlon waslet it-tweġiba tal-Ministru Xkembri. Jiena konvint li minn qed segwina qasħaq kemm printi għajtu taħli karti minn hemm barra jlek da kollu li bdejt tgħid għandu x'jaqsam mal-inflazzjoni u mal-prezzijiet u ma' din miżura ta' stabilità. Jidher ċar li l-ewwel kif ħriġna dan il-ftehim, il-Part Nazzjonalista ħareġ l-ewwel net gidba li dan l-ftehim mhuwiex miftuħ ukoll għan-negozji żgħar. Finalment u li d-dibattitu kollu ħarġet ħaġa waħda ċara, l-importanza tas-serħan il-moħħ li ġab dan il-ftehim. Bħala Bank Ċentrali, l-istabilità fil-prezzijiet hija importanti ħafna. Hija importanti kif qed inti għal-konsumatur, għaliex jista' jagħmel id-deċiżjonijiet mod iktar san, huwa importanti ħafna iktar għal min qiegħed fil-faxex l-iktar vulnerabbli tas-soċjetà. Huwa tajjeb ukoll għall-investiment, huwa tajjeb ukoll għall-ekonomija kif biex taħdem kif suppost għandha taħdem.